Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Sor Adelaide Borċ. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li jil-mulej ħejja għalina. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamelu mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u s-sliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarri mill-ktieb tal-profeta Ġoel, dan jgħid il-mulej ħajjitkanklu il-ġnus u jmorru fil-wiet ta' Ġosafat, għaxem se noqgħod biex nagħmel ħakk mill-ġnus kollha ta' madwar. Resqu l-minġel għax laħaq il-ħsad, ejjew isħku b'riġlejkom għax mimli il-masar, il-btieti infawrin għax kbira ħżunitom. Rassa bla kies fwiet is-sentenza, għax jum il-mulej fil-krib fwiet is-sentenza. Ix-xemx u l-qamar jiddalmu u l-kwiekeb jitilfu dijietom. Il-mulej irijet minn Sion, isamma leħnu minn Ġerusalem, u s-smewiet u l-art jitredu. Iżda l-mulej ikun għal poplu tiegħu Ken, ikun fortizza għal uliet Iżrael. Imbagħad tarfu li jien il-mulej Alla tagħkom li nammar f'Sion, il-muntanja imqazza tiegħi. Ġerusalem tkun post qaddis, qatt iżjed ma jgħaddu minna il-barranin. U jiġri dakinhar il-muntanji iqattru l-inbej ġdid, l-għoljiet inixxu il-ħalib u l-widien kollha ta' Ġuda ifuru bl-ilmijiet. U minn dar il-mulej tnixxi jgħin l-sakki wiet 60. L-Eġittu isir ħerba waħda, Edom jinbidel f'deżert li bikki minħabba fil-moħħkrija li wrew ma' uliet Ġuda meta xerdu demmhom bl-ħtija farthom. Imma Ġuda tkun mamra għal dejjem u Ġerusalem għal dejjem ta' dejjem u nitħallas minn demmhom li s'issa għadni ma tħallasx minnu u l-mulej jammar f'Sion. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan ħatakbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer, sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħakk is-sisien tat-tron tiegħu ifirħu ġusti fil-mulej. Ħaxxama jdubu il-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sejt tal-art kollha, ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-poplu kollha is-sebħ tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej, ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u ħarsuha. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qed jitkellem, kien hemm waħda mara li jolliet leħinha minn qalb il-folla u qaltlu: ħieni l-ġuf li ġiebek u s-sider li rdajt. Iżda hu qalilha: imma tassew ngħidlek, aktar ħinija dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u iħarsuha. Il-kelma tal-mulej. Għal-qari tal-lum, il-kol kemm aħna rrispondejna, ħieni ifirħu ġusti fil-mulej. Kif inrid nifraħ fil-mulej? Xi tfisser din l-istedina? Nifraħ ġifieri kif nagħmlu fil-festi, immurqu quddiem xi statwa u nċabċab u naqbes. Mnejn jiġi l-ferħ tal-bniedem ġust? U r-risposta jagħtilna l-Vanġelu. Ġesu innifsu f'dan il-Vanġelu jagħti l-isbaħ u l-aqwa ċertifikat li qatt seta' jagħti lill-Ommu Marija. Dik il-mara tfaħħar lil Marija għaliex hija l-Om ta' Kristu. Għaliex hija ħieni l-ġuf li ġabu u s-sider li mantnieħ. U għal dak biss għal maternità tagħha tiġi imsebħa, imfaħra u tistqar dik l-Omm ommok għandha tassew għax tkun ħinja, għax tkun ferħana. U Ġesu jirrispondija u iżejt il-klim ta' Ġesu: imma tassew ngħidlek. Anke Ġesu meta hemm dik il-frażi tassew ngħidlek, tassew ngħidilkom, hemmhekk ikun qiegħed jenfasizza sentenza importanti għal ħajja tal-bniedem. Kważi qed jgħidilna il-pedament ta' ħajjitkom irid ikun dan. U qed jgħidilha lil din il-mara: tassew ħienja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha. Marija hija tant kbira u naw ġej il-ferħ tagħha għaliex hija l-kelma tal-Alla semeta, emmnita u laqeta. Imbagħad laqeta bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Marija wkoll issir l-Omm ta' Ġesu. U dan huwa l-invit li qed jagħmel il-mulej għalina biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna il-kelma li nisimgħu il-Knisja fil-Vanġelu ejjew nistinkaw, ejjew nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu Santu biex din il-kelma li nisimgħu aħna natuha l-ħajja, ninkarnawha fil-ħajja tagħna. U wifqgħu rresqu it-talbit tagħna lil Alla il-Missier. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, jew tkompli tħabbrilna il-kelma tiegħek li tkapaċi tnissel ilena veru fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej għas-setanin tal-art biex huma jarfu jibnu l-ħajja tagħhom u t-tmexxija tagħhom fuq il-kelma tiegħek għal ġid u l-paċi fid-dinja. Nitolbu għalina l-koll biex fuq l-eżempju tal-Verġni Mqazza Marija, ommok u omna, aħna wkoll narfu nilqgħu il-kelma tiegħek u ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna.
Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda kif ukoll lil dawk kollha li jduru bihom kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk Missier Qaddejs tilqa' dawn it-talbiet bl-interċessjoni tal-imqazza Verġni Marija. Atina l-Ispirtu Santu biex kif fuq il-Marija nissel l-Ibnek Ġesu fina wkoll jagħti ħajja il-kelma tiegħu. Int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. L-Ispirtu Santu bil-qawwa tiegħu ibnek tnissel fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Iqaddes il-mulej dawn l-offerti li aħna qedna fuq l-artal tiegħek bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tana. Sewwa u xieraq ta' sew Missier Qaddejs, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tana, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u wixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistannewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddu lek ħajr għalli xoġbok til-qana għawn qoddimek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kun inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħareġ lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dej kelma waħda, ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu, snija l-ħajja ta' dejjem.
Nitolbu. Mulej aħna u niċċelebraw il-festa u t-tifkira tal-imqazza mibnek, inti tajtna sem il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tijek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristus jedna. Dal-ġimat smajna ħafna fuq iż-żjara tal-Papa. Issa anke l-bieraħ ġiet ċarat li l-Papa sejjer jiġi fl-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla. Jiena nixtieq li anke bi preparazzjoni għal miġja tal-Papa nilqgħu appell li l-Papa għamel dan l-aħħar waqt il-Kungress Marjan li sar ġewwa Ruma. Il-Papa stieden biex is-santwarji Marjani ikunu skola ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija. U propju biex nilqgħu din l-istedina, is-Santwarju ta' Pinu se nibdew nagħmlu laqa ta' tagħlim fuq il-Madonna kull l-aħħar 4 tax-xahar. Kull l-aħħar 4 tax-xahar, jiġifieri 15 oħra. Ħanibdew propju l-aħħar 4 tax-xahar ta' Ottubru. Din se tkun tieħu madwar nofsija, ikun hemm mument ta' tagħlim, imbagħad nagħlqu b'mument anke ta' adorazzjoni. Din hija xi ħaġa sabiħa li l-Papa jixtieq li nifhmuha li s-santwarji tagħna ma jkunux biss il-post fejn aħna nitolbu li hija ħaġa sew, imma jkun ukoll l-iskola fejn aħna nitalmu, ngħixu u nikbru bħal Marja u niġu immantnin mill-kelma ta' Alla. Fatti l-laqat ikunu kollha mibnijin fuq il-figura ta' Marija kif insibuha fil-kodba imqazza, fl-iskrittura. Dawn se jkunu kull nar ta' kull l-aħħar 4 laqa ta' darba fix-xahar. Kull l-aħħar 4 fis-6:30 ta' filgħaxija fis-sala tas-santwarju li hawn hawnhekk taħt it-suntier. Il-laqa tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Ngħidu flimkien 3 Avamarijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, nitlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, nitlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.